Ix-xbija ta' Ġesu ir-Raj it-Tajjeb hi xbija antika ħafna sa mill-ewwel żminijiet tal-Knisja. U xbija li kienet għażiża ħafna l-ewwel insara. Fil-fatt ninsibuha fost l-ewwel xbijat dik ta' Ġesu bin-naġa fuq spaltu. U hemm ix-xbija ta' Ġesu miexi u n-naġ mixjin warajh. U ma dawn ukoll iż-żewġ ħsibijiet li għandna fl-Evanġelu tal-lum meta Ġesu jgħid in-naġ tiegħi jisimgħu leħni il għaliex qegħdin mixjin warajh u Ġesu ir-Raj. U meta jgħid Ġesu li u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd qed juri dik il-protezzjoni il għaliex qed iħaddan in-naġa biex jipproteġiha. Jagħmel tajjeb aħna llum ukoll li aħna nħarsu lejn Ġesu bħala r-Raj it-tajjeb tagħna kemm dak li jmexxina fit-triq it-tajba u għalhekk nimxu warajh, kif ukoll dak li iħaddanna miegħu b'imħabbtu u jagħtina protezzjoni sħiħa.